Fl-aħħar ġimgħat mindu ġiet ikkontrollata l-imxija tal-coronavirus f'pajjiżna u bdew jitneħħew ir-restrizzjonijiet, irrdupjaw in-nies li marru l-emerġenza fl-isptar Mater Dei. Ma dan l-istazzjon, il-kap tad-Dipartiment tal-Emerġenza, Dr. Michael Spiteri, qal li fl-eqel tal-pandemija in-numru ta' pazjenti li kienu jmorru l-emerġenza naqassew fi kliemu b'mod inkwetanti. Iżda fl-aħħar ġimgħat medja ta' aktar minn 250 persuna qed jirfsu l-adba tal-emerġenza kuljum. F'tal-aħħar ftit ġimgħat l-attendenza kważi irdupjat fid-Dipartiment tal-Emerġenza u raġunijiet għal din huma li jkollok iżjed nies li qed irabbu l-konfidenza once li l-każijiet, numru ta' każijiet li għandna fil-pajjiż naqas mod sinifikanti. Ukoll meta tibda terġa' tirranka l-attività fil-pajjiż, ovvjament ikollok iżjed nies li jkunu involuti f'inċidenti ta' traffiku, inċidenti fuq il-postijiet tax-xogħol, għal daqstant ix-xogħol tagħna jerġa' jibda jirranka. It-tabib tal-emerġenza tkellem ukoll dwar fenomenu li qed jerġa' jitfaċċa fid-dipartiment. Sfortunatament ikoll qed naraw erġajna żieda fil-fenomenu ta' nies li jiġu l-emerġenza għal kundizzjonijiet li għalihom setgħu dew tajjeb ħafna jew għand it-tabib tal-familja tagħhom jew inkella fiċ-ċentri tas-saħħa, iżda li għal xi raġuni għadhom jemmnu li fid-Dipartiment tal-Emerġenza ħadd inqeda aħjar jew iktar malajr miċ-ċentri approprijati l-oħra. Dr. Spiteri qal li minkejja li ġiet ikkontrollata b'mod tajjeb ħafna l-imxija, fid-dipartiment li jmexxi hu qed jibqgħu jittieħdu miżuri ta' prekawzjoni. Kemm jista' jkun possibbli aħna napplikaw regoli ta' social distancing anke bejn il-pazjenti ħalli jekk ikollna xi pazjenti li jistgħu jirriżultaw li jkunu morda fil-COVID kif diġà għadna l-virus għadu magħna, so every now and again ikollok pazjenti li jippreżentaw fid-dipartiment b'sintomi ta' COVID u ħudd minnhom anke dawk jiġu provati li jkollhom il-COVID, dawn ma jkunux ta' periklu la għall-pazjenti oħra u lanqas għall-istaff tagħna. Filwaqt li tenna li s-servizzi qegħdin hemmhekk biex jingħataw, Dr. Spiteri appella biex imuru l-emerġenza min verament għandu bżonn. Appell qawwi ħafna iktar minn qatt qabel għan-nies li jistgħu jinqdew għal affarijiet żgħar li m'għandhomx bżonn kura ta' emerġenza biex jagħmlu użu miċ-ċentri tas-saħħa jew mit-tabib tal-familja tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.